Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Illum waqt Knockabout Sicilia ħan iċċelebraw l-atmosfera sajfija ħan noħodkom f'villaġġ tas-sajjieda u ma jistax jonqos li ħan naraw ħafna ħut sabiħ. Ħan naraw ukoll bajjiet sbieħ u ħan nisimgħu dwar l-ewwel ġranet ta' dan il-villaġġ. Lan nkunu qegħdin hemmhekk ma jistax jonqos li nieklu ikla ħut tajba. Takkumpanjani għal din il-mawra ser ikolli miegħi Maltija li ilha tgħix f'dan il-villaġġ sqallija il fuq minn 20 sena. Illum sejrin Skoljitti. Omna Malta u diġà qegħdin sqallija. Illum ħanoħodkom miegħi biex nesploraw Skoljitti, ġawra mal-Baħar Mediterran, fil-kosta ta' Sqallija. Villaġġ bi storja rikka u atmosfera tipika Siċiljana. Tlaqna Skoljitti. Minn Pozzallo se naqbad it-triq lejn id-direzzjoni ta' Ragusa. Se ninsuq aktar il fuq mal-kosta u f'sija nasal Skoljitti. Tistennini ser insib lil Phyllis Aquilina, Maltija li ilha tgħix Skoljitti il fuq minn 20 sena. Phyllis, jien qatt ma ġej Skoljitti. Kif tiddeskrivih dal-villaġġ? Io dico, che nidek bit-Taljan, paradiso terrestre, għalfej, għaw ħafna serenità. Għaw kalma, u kulħadd kalm. Anke l-klib kalmi, għara jiġu ħdejk. U bil-fors, il-fimni għax l-ewel net, għaw beach li ma jispiċċa qatt. Tikol tajjeb, għaw ħafna restaurant, l-arja nadifa ħafna. Jina wek nejx, ġifiri, dan m'għandix xi ħajja komplikata, very simple life. Isma' kurzita personali, ilek tgħix hawnhekk 24 sena, x'ġalek tiġi tgħix hawn? L-amore. Insomma, issa hekk wara 24 years għandi tifla wkoll, għandna tifla għandha 20 years u ngħix ħajja tranquilla. Skoljitti tista' tgħid illi it's different according to the season. Fix-xitwa kwiet ħafna. Kif jasal Ġunju iqum Skoljitti għax in-nies ta' Vittoria li għandhom summer houses hawnhekk jiġu kif tgħaddi l-festa ta' San Giovanni. Meta tasal kmieni filgħodu fi Skoljitti ma tistax ma tagħmilx waqfa fil-port tas-Sajjieda, post fejn tista' tammira d-dedikazzjoni u l-ħidma tas-sajjieda Siċiljani. In-nies tal-lokal hawn min jażel li jixtri l-ħut tiegħu hawnhekk direttament mingħand is-sajjieda mal-wasla tagħhom hawn fil-port. U ejja ngħiduha kif inhi. Meta tara l-ħut frisk quddiem għajnejk faċli ħafna timmaġina x'tista' tipprepara bħala l-ikla tal-ġurnata. Phyllis, dan mhuwiex is-suq tal-ħut. No, dawn huma individual boat owners għandhom laneġ żgħar, joħorġu bil-lej, jidħlu f'xi 9:30 ta' filgħodu. Jiena pereżempju nippreferi nixtri mingħand il-small daw iż-żgħar għax nista' nixtri kemm irrid, nixtri kilo, nofs kilo. Mentre mill-market bil-fors trid tixxi kaxxa. U l-merkato jiftaħ kuljum? Ovvjament jiddependi t-temp. Jekk ikun mal-temp ma joħorġux il-pescherecċi ma jiftaħx. Però jiftaħ kuljum jisu f'xi tlieta. L-ewwel jixtru normalment il-restaurant owners, isir irkant. U mbagħad jiftħu għall-pubbliku. Skoljitti faċilment tiddeskrivih bħala villaġġ tas-sajjieda b'sensazzjoni ta' veleġġatura u vakanza sajfija. L-isem Skoljitti joriġina mill-kelma Taljana skolio li tfisser il-baħar.
L-ewwel ġranet ta' dan il-villaġġ imorru lura mijiet ta' snin, fl-era tal-ħakma arbija fi Sqallija. Għal daw kollha li għandhom passjoni għall-istorja, fil-viċinanzi ta' Skoljitti wieħed isib il-Mużew Arkeoloġiku ta' Kamarina. Din l-istruttura rurali tas-seklu 19 huwa mużew importanti u fih diversi setturi li jagħtu ħarsa dettaljata dwar l-istorja ta' din il-belt. F'dan il-mużew, fuq żewġ sulari, wieħed isib artifatti bħal relitti li jmorru lura s-6 seklu qabel Kristu. Hawnhekk, wieħed saħansitra jista' jammira oġġetti misjuba f'qiegħ il-baħar quddiem l-Akropoli tal-belt antika ta' Kamarina, bħal żewġ statwi tal-bronż li juru lil Harpokrates, l-alla tas-silenzju, u Afrodite, l-alla tal-imħabba. F'dan il-mużew wieħed isib diversi artifatti mill-perjodu Biżantin magħmulin minn diversi materjali bħal bronż, irħam u fuħħar. L-akbar grupp ta' esebiti f'din il-kamra huwa magħmul minn statwetti tat-tafal li nkisbu minn Paolo Orsini fl-aħħar tas-seklu 19. Hawnhekk wieħed ukoll jista' jammira sejbiet arkeoloġiċi oħra li jmorru lura għal żmien klassiku, Ellenistiku u Ruman. Il-villaġġ ta' Skoljitti joffrilek bajjiet mill-isbaħ, kosta twila ħafna bramel debi, ilma ċar daqs il-kristall, ikħal mill-isbaħ. Dawn il-bajjiet joffru ħarba tranquilla perfetta għal dawk li jħobbu x-xemx, l-awm u l-isports tal-baħar. Il-viżitaturi jistgħu sempliċement jirrilassaw fix-xemx sħuna ta' Sqallija jew jesploraw bajjiet żgħar tal-blat u jgawdu veduti spettakolari ta' din il-kosta. Il-bajjiet prinċipali ta' Skoljitti huma Spjaġġa di Skoljitti u Spjaġġa di Palma di Montekjaro. It-tnejn li huma żewġ bajjiet mill-isbaħ magħrufin għas-sbuħija naturali u għall-kumditajiet tagħhom. Kemm jekk qiegħed fit-tex rilassament jew inkella avventura viċin il-baħar, Skoljitti ser joffrilek opportunità li tikkrea memorji li teqpa' tożhom. Nistenna bil-ħerqa xed isajru l-qarnita apparti mill-ispagettata weduni li ħanduq qarnit lokali mill-Litja. Il-fanal ta' Skoljitti qiegħed fuq promontorju li ħares fuq il-baħar. Però mhux biss iservi ta' gwida għal dawk li jkunu qegħdin fuq il-bastiment tagħhom jinnavigaw il-barra mill-kosta ta' Skoljitti, però fl-aħħar xhur ġie rinnovat. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Illum ħanoħodkom miegħi biex nesploraw Skoljitti, ġawra mal-Baħar Mediterran, fil-kosta ta' Sqallija, villaġġ bi storja rikka u atmosfera tipika Siċiljana. Phyllis, jien laqgħat ma ġejt Skoljitti. Kif tiddeskrivih dal-villaġġ? Io dico, kien jindek bit-Taljan, paradiso terrestre, għalfej, għaw ħafna serenità.
Għaw kalma, u kulħadd kalm. Anke l-klib kalmi, għara jiġu ħdejk. U bil-fors, ifimni, għax l-ewel net għaw beach li ma jispiċċa qatt. In-nista lokal għaw min jażel li jixtri x-xirja tal-ħut tiegħu direttament minant is-sajjieda hawnhekk fil-port mal-wasla tagħhom. Dan il-mużew wieħed isib diversi artifatti mill-perjodu Biżantin magħmulin minn diversi materjali bħal bronz, irħam u fuħħar. Sissa l-mawra tiegħi fi Skoljitti kienet mimlija sew, morna l-port tas-sajjieda, morna l-mużew arkeoloġiku, issa kważi kważi qed jaqbadni l-ġuħ. Filis Maltija li ilha tgħix Skoljitti l fuq minn 20 sena qiegħda takkumpanjana għal din il-mawra tagħna hawnhekk fi Skoljitti. Ma laħqitx sebatni ngħid li ġej il-ġuħ li mill-ewwel issuġġeritilna biex immorru post uniku fejn nistgħu ngawdu ħut u frott il-baħar mill-iktar frisk. Dan il-ħanut huwa wieħed mill-iktar maħbuba minn nies ta' Skoljitti, l-aktar ma' dawk li bħali ikla ħut tajba ma jbidluha ma' xejn. Hawnhekk rinomata l-aranċini tal-ħut u aħna kellna x-xorti li nammiraw il-preparazzjoni li bdiet isseħħ fil-kċina. Qudiem il-vetrina tal-ikel ħajtek issir diffiċli biex tagħmel l-għażla tiegħek. Platti bnini preparati friski, tara wieħed u tinsa ieħor. L-għażla ma tiqafx bl-ikel li wieħed isib preparat lest fil-vetrina, però tista' tagħżel il-ħut jew frott il-baħar frisk u jippreparawulek skont l-għażla jew ir-riċetta favorita tiegħek. Jien bħal ħafna minnkom plattaġin ma nbidlu ma' xejn u allura l-għażla finali tiegħi kienet li nordna spagettata għall-iskolji. Nistenna bil-ħerqa xed isajru l-qarnita apparti mill-ispagettata weduni li ħanduq qarnit lokali mill-litjeb. Kważi qed inħossni meta tkun qiegħed tistenna li xi ħadd iwellet wara l-bieb. Wasal. Il-mument tal-verità. Grazie. It-toma inkredibbli friska ħafna, ovvjament bħala konsistenza morbida immens, ovvjament biċċa waħda mhijiex biżejjed. Nħottini biċċa le. U għajdu li naqra xi trid iktar, frott il-baħar frisk, għażilt li ma frott il-baħar irrid jien, u fl-aħħar mill-aħħar lest, imsajjar biex tieħdu u tgawdeħ id-dar. Fritti di mare, allo scoglio. Frott il-baħar it-tomatijaw, hija xi ħaġa unika. L-aħħar furkettata, u mbagħad nippakjaw kollox biex tmur u tkun tista' tgawdih dal-plattaġin id-dar mal-familja u l-ħbieb. Mill-ispagettata għall-iskolji għall-ikbar simbolu ta' Skoljitti. Il-fanal ilu bħala xempju ta' gwida għal vapuri li qed jivvjaġġaw il-kosta ta' Sqallija minn meta ġie mibni fis-seklu 19. U għen it-traffiku marittimu fil-Baħar Mediterran
għal mijiet ta' snin. Mibni tradizzjonalment b'disin ta' torri ċilindriku. L-arkitettura tal-fanal tirrifletti l-wirt marittimu tar-reġjun u sservi bħala simbolu tal-identità kostali ta' Sqallija. Il-fanal ta' Skoljitti qiegħed fuq promontorju li ħares fuq il-baħar. Però mhux biss iservi ta' gwida għal dawk li jkunu qegħdin fuq il-bastiment tagħhom jinnavigaw il-barra mill-kosta ta' Skoljitti, però fl-aħħar xhur ġie rinnovat biex fi żmien li ġej u anke f'dan iż-żmien qiegħed jospita diversi eżibizzjonijiet ta' arti kif ukoll avvenimenti kulturali. B'mod ġenerali, il-Faro di Skoljitti huwa monument storiku u simbolu tal-wirt marittimu li jikkontribwixxi għall attrazzjoni u seħer tal-kosta ta' Sqallija. L-ebda żjara fi Skoljitti ma tkun kompluta mingħajr waqfa biex tammira dan il-fanal. Il-mawra tiegħi fi Skoljitti ma taqafx hawnhekk fadal li mmur fis-suq tal-ħut, fadal li mmur nara wkoll xi postijiet ta' interess li qegħdin fiż-żona, però ħanurikom ukoll bajjiet u lokalitajiet interessanti fi triq tilura lejn Pozzallo. Għalhekk titilfux Knockabout Sicilia li jmiss. Qabel inħallikom infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Flexies Fortify. Irridu narawkom tiċċaqalqu, rridu narawkom tagħmlu l-isport. Ibatuli dawk ir-ritratti tagħkom permezz ta' Facebook b'messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal Flexies Fortify jista' jrebbaħkom il-kura tal-ġogi tagħkom. Niltaqgħu għal Knockabout li jmiss. Arrivederci. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona At Continental Cars. Orienta.